Il-Partit Laburista għandu f'ħoġru kriżi oħra. Iridu jiddeċiedu x'se jagħmlu bid-Deputat Prim Ministru Ministru Chris Fearn issa li kollox qed jindika li jinsab akkużat bi frodi b'rabta mal-inkjesta Vitals. L-erba' wara nofsinhar dan l-istazzjon staqsa lil numru ta' deputati jekk hux komdi b'Fearn fil-kabinett u jekk tal-inqas għandu xi jieħu pass lura biex inaddaf ismu. Boħud juru biċ-ċar illi tal-inqas għalissa huma favorih. Taħseb illi l-Onorevoli Chris Fearn għandu jirreżenja għalissa kemm inaddaf ismu? Naħseb illi kif tkellem tajjeb anka Chris Fearn għadu marċiva l-ebda notifika. Nappella dejjem iżjed għal kawtela minn kulħadd u nerġa' nirrepeti dak li qed fil-jiem li għaddew. Illi min qiegħed jipprovi juża l-qrati biex jaħtaf il-poter f'pajjiżna qiegħed jagħmel ikbar żball li qed jagħmel l-establishment. Jien naħseb illi l-iktar ħaġa fair tkun illi naraw nitkellmu fuq il-fatti u ġveru. Dak li taf inti naf jiena. Komdu bil-Gvernatur tal-Bank Ċentrali. Kif qedlek, nerġa' ngħidlek. Daw akkużi. Dawk akkużi li qed akkużi kulħadd jista' jgħid akkużi f'dan il-pajjiż sa fejn naf jien għandna r-regola ħanejdu hekk li sakemm inti tinstab ħadd tkun innoċenti sewwa. Oħrajn kienu skomdi tant illi ma wiġbux inkluż id-deputat indipendenti Rozjen Kutajjar illi kienet ġiet imġiela mill-forzi interni tal-Labor biex twarrab. Ma taħsibx il-Prim Ministru għandu jimxi bl-istess passi li mexhom miegħek fil-konfront ta' Chris Fearn? Silenzju risposta. Bl-akkużi li għandu qudiemu Chris Fearn qatt għandu postu fil-kabinett. Għallu l-istituzzjonijiet jaħdmu. Taħseb illi għandu jżomm postu fil-kabinett Chris Fearn wara l-akkużi li ħarġu fil-konfront tiegħu? Nistennew l-esodu Francesco. Taqbel li Chris Fearn għandu jirreżenja? Onorevoli, inti taqbel illi Chris Fearn jibqa' fejnu? Taqbel li Chris Fearn għandu jirreżenja? M'għandix kummenti x'ngħaddi. Thank you. Rikomdu bih fil-grupp parlamentari. Tħoss li Chris Fearn għandu jirreżenja? Kemm għandkom għaġla, għalfejn qed tinkwetaw daqshekk. Ma komdu bih fil-grupp parlamentari. Komdu. Intant, Roberta Bela u sħabu jibqgħu għaddejjin bin-narrattiva tal-babaw tal-establishment l-attakki fuq il-ġudikatura u l-ġurnalisti iżda, skont il-Ministru Imbonnici, minkejja illi l-mexxej Laburista qal li l-uħud mill-ġurnalisti li huma parti mill-establishment dak ma kienx attakk. Dak li inti sejjaħtilhom attakki jiena ma naqbilx li dawk kienu attakki. Li sejjaħ li xaħtet jiffidja l question jew li jgħidlu li dil-ġurnalista ġej mill-establishment, mhux attakki ġifieri. Il-Prim Ministru jiena segwejt il-press conference, ġifieri ma sax naqbel li dawk kienu attakki fuq il-ġurnalisti. Il-fatt jibqa' illi 48 siegħa wara illi ħarġu r-rapporti dwar l-akkużi serji li qed jaffaċċja Chris Fearn, id-Deputat Prim Ministru għadu parti mit-tmexxija tal-pajjiż u baqa' igran fatt mas-siġġu.